Il-maġġoranza tal-poplu Malti mhux lest jew ma jħossux komdu li jitkellem dwar il-mewt, waqt li bosta jħossu li s-soċjetà Maltija ma tagħtikx appoġġ wara l-mewt ta' persuna qrib tiegħek. Dan ħareġ minn studju xjentifiku li għamlet il-Fakultà għat-Tisħiħ tas-Soċjetà fl-Università ta' Malta. Studju li sar bejn 400 persuna l fuq minn 18-il sena. Ta' etajiet, ġeneru u demografija differenti, bilan li jsiru jafu iżjed fuq l-attitudni tan-nies dwar il-mewt. Skont dan l-istudju kważi 70% jqisu l-mewt bħal xi ħaġa verament serja, però sfortunatament bosta jqisu l-mewt bħala xi ħaġa li tilliberhom mill-problemi ta' din il-ħajja. B'mod mill-aktar inkwitanti, iktar minn 62% jaqblu li l-mewt iġġib magħha it-tmiem tal-problemi kollha ta' ħajjithom. Barra minn hekk, ftit inqas minn nofs il-parteċipanti jaqblu li l-mewt hija mod kif taħrab minn din id-dinja terribbli, waqt li aktar minn 78% jgħidu li l-mewt issalvak mid-tbatija li tkun għaddej minnha. Intant dan l-istħarriġ juri wkoll kemm il-fidi Kattolika f'pajjiżna għadha pjuttost b'saħħitha, hekk kif iktar minn 45% tal-parteċipanti jemmnu li wara li jmutu ser imorru l-ġenna, waqt li 48% jemmnu li se jmorru f'post fejn ikunu verament sodisfatti, u iktar minn nofs ta' dawk li parteċipaw f'dan l-istudju jaqblu li wara mewthom ser ikunu qed jiltaqgħu ma' dawk il-maħbubin li ħallew din id-dinja qabilhom. Dan l-istħarriġ juru wkoll li ftit inqas minn nofs tal-parteċipanti ma jħossux biża' intensa mill-mewt. Madankollu, kważi 60% jaqblu li l-idea tal-mewt tagħhom tqabbadhom sens ta' ansjetà, waqt li 49% ma jinkwitawx ruhom dwar l-inċertezzi ta' wara l-mewt.